F'pajjiżna qed jiżdied l-infurzar biex il-komunitajiet jgħixu f'serenità. U għalkemm fadal xi jsir, dan l-infurzar diġà qed iħalli l-frott. F'intervista fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif il-politika tal-Gvern dwar l-immigrazzjoni hi waħda sensibbli u ta' sens komun li tkun protetta l-ħajja fl-istess waqt li ssir enfasi favur il-komunitajiet lokali. Tul l-intervista l-Prim Ministru innota fenomenu ta' immigrazzjoni pjuttost ġdid għal pajjiżna. Dak ta' nies, ħafna minnhom mill-kontinent Afrikan, li ma jkunux waslu Malta bid-dajjes imma jaslu bid-dajjes fl-Italja jew f'pajjiżi oħra, ma jsibux xogħol hemm u jiġu Malta b'mod leġittimu. Dawn il-persuni però ma jkollhomx id-dritt li jfittxu xogħol f'pajjiżna. Bħalissa għaddejjin b'eżerċizzju fejn ta' kuljum naraw permezz tal-awtoritajiet illi persuni illi mhux suppost qegħdin f'pajjiżna jew illi ma jistawx waqt qegħdin pajjiżna ma jistawx ikunu qegħdin jaħdmu illegalment dawn il-persuni ikunu qegħdin jintbagħtu lura. Il-Prim Ministru tenna li qed tingħata importanza lill-infurzar li tittejjeb l-implementazzjoni u l-infurzar tal-liġijiet. Hawn innota l-kollaborazzjoni ta' numru ta' kunsilli lokali li qed jgħaddu bylaws dwar xorb fil-pubbliku u tlajjar. Min-naħa tal-pulizija naħseb qed isir xogħol tajjeb ħafna ta' implementazzjoni ta' infurzar li juri kif l-affarijiet jistgħu jsiru bis-serjetà. Fadlilna ħafna x'intejbu imma jien sodisfatt li we are stepping up u ħankomplu nuru kif dan l-infurzar jista' jkompli jsir. Il-Prim Ministru irrefera wkoll għal pjanijiet diġà mħabbra tal-kunċett Safe City, proġett li jeżisti f'pajjiżi oħra fejn sistema ta' kameras f'postijiet partikolari tipprevjeni imġiba antisoċjali bħal ġlied fit-toroq u sokor. Tenna li mhux ta' interess għalih il-kulur tal-ġilda jew in-nazzjonalità tal-persuni imma li l-lokalitajiet u l-komunitajiet jgħixu b'serħan il-moħħ. Din hija triq li wkoll qegħdin neżaminaw b'saħħa biex naraw l-implementazzjoni tagħha f'diversi żoni tal-pajjiż f'rispett sħiħ, din hija importanti ħafna, tar-regoli tad-data protection u tar-regoli tal-privacy li huma importanti ħafna f'qafas kemm lokali kif ukoll Ewropew. Dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali, il-Prim Ministru spjega kif ma jistax jaqbel mal-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni li pajjiżna isir xi ċentru tal-immigrazzjoni fl-Ewropa, fejn anke traffikanti ikollhom rashom mistrieħa li jkunu jistgħu jibagħtu l-immigranti lejn Malta. Dak li qal il-ġimgħa l-oħra f'dan ir-rigward il-kap tal-Oppożizzjoni, aħna assolutament ma naqblux miegħu. Aħna ma nistgħux u ma rridux illi Malta jintefala il-pis kollu tal-immigrazzjoni lejn l-Ewropa fuq spallejha u mbagħad jinsiru jisna dak iċ-ċentru minn fejn mbagħad jibdew ikonna dawk ir-responsabiltajiet. Aħna nerfgħu dak li nistgħu nerfgħu u nagħmlu dak li nistgħu nagħmlu.